Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici ħabbar il-pjani marbuta ma' proġett taċ-ċentru għall-Kultura u l-Arti fil-Marsa li għandu lan li jixpruna jħeġġeġ l-arti u l-kultura f'Malta. Fit-twettiq tal-ewwel fażi tiegħu il-proġett ser isir b'investiment ta' 15 miljun euro f'fondi Ewropej. Qegħdin nitkellmu fuq proġett ta' 17,500 metru kwadru li fih ħajkun qed jakkomoda numru ta' setturi kulturali differenti. Ħankunu qegħdin naraw faċilitajiet għall-artisti, faċilitajiet ta' studios għal bands, naraw studios għasfin, u għet mestax ma jisemmix ukoll l-inklużjoni tas-settur tal-faċilitajiet u l-imħazen tal-entuzjasti tal-dilettanti tal-karnival. Il-Chairman ta' Festivals Malta, Aaron Zara, stqar li l-Culture and Arts Club fil-Marsa u approva ċara li Festivals Malta ser tiqpa taħdem qatih sabiex toffri l-appoġġ kollu lil qasam artistiku f'pajjiżna. Il-Kap Eżekuttiv ta' Festivals Malta, Franza Ġus, qal li dan il-proġett ambizzjuż se jkun ta' onur kemm ma' residenti Marsin u anke għall-artisti kollha li se jkollhom post fejn jesperimentaw u joħolqu. Dan il-proġett se jsir ferja l-Marsa li bħalma rajtu hija erja kbira ħafna. Hija erja li se tippermettilna fejn ħankunu qegħdin inkabru iktar is-settur u se jkun qed joħloq iktar xogħol. U bħalma ġara f'postijiet oħrajn se jkun riġenerat il-post għall-Marsa wkoll kemm għal-residenti u kemm wara kollox għall-Maltin kollha. Il-Ministru Bonnici fisser dan il-proġett bħala monument ħaj tal-kreattività u l-ispirtu komunitarju tagħha. Qal illi dan iċ-ċentru se jkun punt ta' riferiment tal-identità Maltija u sors ta' ispirazzjoni għal ġenerazzjonijiet futuri. Temm jgħid illi din il-ħolma kulturali qed isseħħ sabiex issaħħaħ it-tradizzjonijiet u l-istorja rikka ta' Malta.